F'attività politika f'Birkirkara l-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li jrid pjazzezz mingħajr karozzi meta fil-Mosta għamel bil-kontra. Dan għaliex minkejja d-dikjarazzjonijiet tiegħu f'Lulju li għadda, il-Kunsill Nazzjonalista tal-Mosta kien għadda riżoluzzjoni biex żona pedonali fil-pjazza fit-tmiem il-ġimgħa terġa' tibda tinfetaħ traffiku. Ir-riżoluzzjoni tresqet wara li fil-leġislatura li għaddiet il-Kunsill Lokali dak iż-żmien immexxi mill-Partit Laburista flimkien mal-Gvern wettqu proġett massiġġ li rriġenera l-pjazza tal-Mosta biex din tkun aktar aċċessibbli filwaqt li parti minnha tkun tista' tingħalaq biex titgawda mill-pubbliku mingħajr traffiku. Iżda ftit ta' xhur wara dan kollu, il-ħadd filgħodu Bernard Grech għalhekk. Allura hija xi skoperta illi ċ-ċentri tal-lokalità irridu naraw illi dawn ikunu qegħdin iservu lill-lokalità l-ewwel u qabel kollox u mhux lil kull min għaddej minn lokalitajiet oħrajn. Wara kollox, il-Gvern kien qal niftakar Robert Abela jgħid illi irid illi ċ-ċentri tal-lokalità ikunu l-ewwel għar-residenti imbagħad ta' traffiku. Però fil-Mosta li kieku ma kienx għall-azzjoni fuqta tal-Gvern permezz ta' Transport Malta, il-pjazza kienet se tibqa' miftuħa traffiku l-ħin kollu kif ried il-Kunsill Lokali mmexxi mill-Partit Nazzjonalista. Din l-ipokrezija kienet innutata mill-Partit Laburista li permezz ta' stqarrija qal kif il-Partit Nazzjonalista qiegħed jaħtaf kull okkażjoni biex imaqdar u jkisser il-pjan tal-Gvern. Wara pressjoni interna f'diskussjoni sfurzata li organizzaw biex jiddiskutu dan is-settur u li suppost saret ġimgħa ilu qalu ħafna kliem imma ma smajna xejn. Fi ftit kliem iddeċidew li jqogħdu gallerija jattakkaw lill-Gvern u ma jiddeċidux. Żied jgħid il-Partit Laburista filwaqt li jinnota kif il-pjan tal-Partit Nazzjonalista u biss li ma jsir xejn mill-inqas għal 15-il sena kif qed jistaħbew wara l-alternattiva ta' trasport tal-massa u soluzzjoni fit-tul. Imbagħad f'Birkirkara Grech talab in-nies biex minflok igergru jivvutawlu. Tafu x'għandkom tagħmlu? Ivvutaw Gvern Nazzjonalista. Għax issa mhux biżżejjed il-ingergru, mhux biżżejjed li tgergru.